Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Jannar Kiefer u frar għandu dwiefer. Dan il-qawl Malti rifletti sew it-temp li ġarrabna mill-bidu tas-sena l-hawn, inkluża l-maltempata Helios li laqtet lil pajjiżna fit-tieni ġimgħa ta' frar. Din il-maltempata x'impatt kellha fuq in-natura tal-Gżejjer Maltin. L-imsaġar u l-wiedien huma fost l-aktar postijiet fejn wieħed jista' jara b'mod ċar dawn l-effetti fosthom permezz ta' fawna u flora. L-ambjent naturali esperjenza xi ħsarat matul din il-maltempata, speċjalment kaġun tar-riħ li qaċċa diversi siġar uħud kemm tqaxtulhom xi frieej u oħrajn inqalgħu mill-eruq. Permezz tax-xita kontinwa li niżlet iġġarfu wkoll diversi ħitan ta' sejjieħ li jservu sabiex iżommu l-ħamrija fil-post u biex taqsam biċċa raba minn oħra. Iżda mill-banda l-oħra, f'dawn il-maltempati mhux ħsara biss isseħħ għaliex ix-xita kontinwa li tinżel tagħmel ukoll il-ġid. Il-benefiċċji huma diversi fosthom għax din tkun tant mistennija mill-bdiewa għall-ċuħ tar-raba tagħhom, speċjalment dawk li għandhom ir-raba bali. Tkellimna mad-direttur fi ħdan Ambjent Malta, Josien Muscat, li għarfitna fuq l-impatt tax-xita, speċjalment f'żoni msaġġra bħal Busquet, hija qalet li fil-wiedien din isostni l-fawna u l-flora li jgħixu ġo fihom. Fl-istess waqt tagħti wkoll il-ħajja lill-abitanti oħrajn fosthom fejn hemm is-siġar u arbuxelli li ma jissaqqewx b'mod regolari. L-ilma jissipja, jinżel, jiġi filtrat mill-ħamrija u mill-blat u dan ovvjament iżid mal-ilma li għandna ġiġa fl-ilma tal-pjan. Wara l-maltemp jiġi l-bnazzi u xemm misbaħ minn mixja sabiħa fil-kampanja biex wiċċinixxija il-Maġieri. Josien Muscat ħeġġet lill pubbliku iżur u jos l-ambjent naturali Malti mingħajr ma jħalli ħsara u skart warajh sabiex flimkien insostnu l-ambjent Malti u nkunu nistgħu ngawduh kemm aħna kif ukoll il-ġenerazzjonijiet li ġejjin.